programmi oħra mill-għalqa ta' dar fejn illum flimkien ma' Lino Ċini bidwi organiku ħanitkellmu fuq il-ħass. Prodott ħaxixa li ċertament nikluha ħafna u kulħadd iħobba biex ngħidu hekk. Ejja, dar bħalma tngħidu il-ħass komunissimu faċli biex tkabbar u available is-sena kollha. Mela, din hawnhekk għandi xitel lest tat-taħwil. Li dawna xtrajnijom minn nursery diġa ma nix għalfejn għodu n-għamlu zerrija lesti imkabrin fti. Dekk, u daka il-proċess jisir kollu fil-nursery. Aħna għed nitkellmu fuq produzzjoni żgħira għal ġoddar, jew minn għandu ġardina żgħira, kemm imur jixti ftit xitel u les biex iħawel. Issa, dan jitħawel kemm ġo reċipjent żgħir, ngħidu aħna pot jew tray, jew tagħmel xi forma ta' reċipjent kif jogħġbu. U jkollu bżonn il-font taħtu imma? Irid font mhux ħaġa eżaġerata ta'. Dina mhux dejjem iridu l-ispazju tagħhom, jem jitħawlu bejn waħda oħra jsu dawk il-tmien pulsieri jew kif naqbad ngħid jisu 15 ċentimetru. U għandu bżonn ix-xemx, għandu bżonn l-ilma. Pjanta tax-xemx, ilma sakemm tqabbad. Trid issaqi konti regolari fil-bidu iva. Imbagħad kif tara li l-ar ta' dawn duża biżejjed. Ma mhux xi kwantità żejda ta' ilma. Importanti li l-art tkun fertilizzata tajba. Wanka l-reċipjent li għandek, importanti li jkun ħamrija jew. U fl-imperjodu nistgħu tista' tħawilhom u kemm jdumu biex jikbru. Biex jikbru ma jdumux ħafna dawn xahrejn ta' tasal biex tibda tjuħu r-riżultat tagħha jiġifieri. Mela, meta jitħawlu, aħna nistgħu nibdew minn bidu ta' Settembru u għandek il-ħarifa u anke fix-xitwa jbagħti minħabba l-kesħa. Għandek dak il-perjodu ta' Diċembru Jannar jbagħti, imma mbagħad jerġa' jibda. Il-sakke, ma jtna mux jitkelmu fuq s-serre, jtna jitkelmu fuq il-miftuħ jenta. Sejjek, idea li forsi għal minnu għoddar illi per eżempju jizrat li ta' unbat jistenna ġimatejn u jizrat li toħra? Iva, tajjeb ħafna minni kollu fejn, jew ma jkollux fejn jużha l-pozz, tajjeb ħafna tista' tagħmelek. Dana, skont kemm tkun il-familja kbira, għax inti jekk ħassa kibret żbieħed, jaf id-dum tiħu minna tlettijiet, skont, jentem da. U tgħid jiena bħassa fil-ġimgħa, kuntent. Wieħed jara l-bżonnijiet tiegħu. U kull pjanta inti qed tgħid li għandha dawk ix-xahrejn biex tikber? F'xahrejn tkun wasta biex isma' dejjem titkellmu mhux fix-xitwa. Fix-xitwa għandek ħafna elementi kontra tiegħek. Il-kesħa, għalkemm dina pjanta li tikber fil-kesħa imma mhux meta. U x'jattakka jew x'jista' jattakka u x'nistgħu nagħmlu? Il-babbux iħobbu. Mela, l-ħadd nitkellmu fuq skala żgħira, id-dar inti tiegħek daqqatajn kuljum. Jekk tara babbux risaq lem, aqbad u warbu. Kulħadd irid jiekol. Anke n-nidha ma tantx tgħin sakemm fl-ewwel stadju. Ejja, għax tkun għadha tarija dan u tieħu kedda. Imma ġeneralment ammontiżaret nitkellem, tlaħliha bl-ilma dbiet ħafna mart. Tajjeb. Lino, nirringrassak tal-informazzjoni, illum tallimna kif nistgħu jkollna il-ħass id-dar. Minn xitla żgħira waħda nistgħu nitimgħu familja żgħira. Ovvjament, u dejjem inkunu iżjed qed napprezzaw ix-xogħol kbir li jagħmlu l-bdiewa biex iwaslulna dak li aħna mdorjin nixtru mis-supermarkets jew mit-trakkijiet ta' mal-kantuniera. Għax inti l-waraq li tnaddaf minnha terġa' titfa' fil-ħamrija jew fil-compost bin. Organiku. Nirringrazzjak u nistidilkom biex terġa' tkunu magħna l-programm ieħor mill-għalqa ta' dar.